Diskors ftit jew wisq diżappuntanti fis-sens illi ma jeċitax u ma jispirax lill-mases. Hekk stqar l-editorjal tal-gazzetta illum dwar id-diskors tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech b'replika għall-budget. Fid-dawl tal-ewwel jiem tat-tmexxija ta' Bernard Grech tal-Partit Nazzjonalista, l-editur tal-gazzetta Albert Gauci Cunningham innota kif il-preżentazzjoni tad-diskors kellha ħafna nuqqasijiet li Grech hemm bżonn li jaħdem fuqhom. Saħaq li l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel Grech hija li ma jilludix ruħu li dan kien xi diskors brillanti u li fi kliemu ix-xileb qiegħed ġewwa. L-editorjal ikompli nnota kif fil-waqt li jidher li l-maġġoranza tad-deputati nazzjonalisti qegħdin warah, Grech issa jrid jara li jimbotta nies li jattiraw lin-nies u li verament jagħmlu l-Partit Nazzjonalista gvern alternattiv. Żied li Grech għandu jimbotta uċuħ żagħżugħa u friski fid-dawl li huwa mdawwar b'nies li kienu parti integrali mill-Gvern Nazzjonalista li l-poplu warrab fl-2013. Fil-fatt l-editorjal jinnota li jekk vera Grech irid juri li mhuwiex magħmul mill-istess pezza drab ta' nies arroganti li ġabu lill-Partit Nazzjonalista fejn huwa llum, dan id-diskors jista' jkun biss esperjenza ta' tagħlim għalih u xejn aktar. F'editorjal bis-swit karikatura ta' li se taqra d-diskors ta' Bernard Grech biex traqqat lil-bina, l-editur tal-illum jispjega kif il-viżjoni ta' Grech trid tkun waħda iktar ċara u li tagħmel differenza u tqajjem diskussjoni. Intant f'artiklu fuq il-gazzetta Malta Today, l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon stqar li d-diskors ta' Bernard Grech kien mimli b'rettorika ta' żmien Adami. L-istess qal l-viżjoni li ppreżenta Grech li fi kliemu ma fiha xejn ġdid u stqar li din hija l-istess viżjoni li mmotivat lill Partit Nazzjonalista fi żmien bikri taħt it-tmexxija ta' Adami. Dan bid-differenza li dak iż-żmien din l-istess viżjoni kienet ingħatat laqta sensibbli u preżentabbli filwaqt li Bernard Grech ħalla kollox fl-ajru. Fl-artiklu tiegħu Falzon kompla jinnota kif sabiex dan id-diskors jaqilbu f'miżuri konkreti li jispiraw il-fiduċja tan-nies fadal ħafna xi jsir u Bernard Grech għandu bżonn l-għajnuna ta' iktar persuni mhux biss dawk li kitbulu d-diskors.